Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qed jafża li għat-tnejn inħarġet twissija tat-temp tal-livell medju. Il-kondizzjonijiet tat-temp huma mistennija jaqilbu għall missijat bikrin ta' 2 bejn is-sija u l-4 ta' filgħodu brieħ li jissaħħaħ matul il-lejl u matul il-jum u li jista' jilħaq forza 7 qawwa ta' grigalata f'ċerti ħinijiet. Huwa mistenni wkoll baħar qawwi u xita ħafifa. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex jeżerċita kawtela akbar b'mod partikolari matul is-sigħat ta' filgħodu u matul il-jum. Ipoġġi b'mod sigur affarijiet li qegħdin fuq barra. Jibqa' attent għal bidliet fil-kundizzjonijiet tat-temp. Segwi l-istruzzjonijiet u l-avviżi uffiċjali maħruġa mill-awtoritajiet u ċempel 112 f'każ ta' emerġenza. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa preparat għal kull assistenza u tikompli jsegwi is-sitwazzjoni mill-qrib f'koordinazzjoni ma' servizzi oħra ta' emerġenza. Aktar aġġornamenti se jinħarġu jekk il-kundizzjonijiet jinbidlu.